Sirna vittmi tas-suċċess tagħna stess. Sentiment komuni li esprimew 15 rappreżentant ta' kunsilli tal-lokalitajiet madwar il-Port il-Kbir u n-nofsinhar ta' Malta li tlieta filgħodu attendew laqgħa tal-Kabinett. Dawn f'waħda minn sensiela tal-laqgħat tal-Kabinett li qed isiru barra Kastilja. Is-sindki tal-lokalitajiet li fil-passat kienu minsija esprimew sodisfazzjon li wara proġetti ta' reġenerazzjoni il-lokalitajiet tagħhom qed jattrattaw iktar Maltin u turisti li qed iwasslu għal ġenerazzjoni ekonomika bla preċedent. Ewlenin fosthom Raħal Ġdid, Marsa Skala, Marsa Xlok, Birgu, Bormla u Lisla. Iżda minħabba l-influss ta' persuni li jżuru dawn il-lokalitajiet qed jinħolqu problemi għar-residenti. Fil-fatt l-ilmenti tas-sindki kienu komuni, problema ta' traffiku, parkeġġ, skart u nuqqas tinfurzar kontra l-abbużi. Kien rikonoxxut ukoll li mhux kull lokalità gawdiet minn proġetti ta' tisbieħ sissa bħal Fgura fejn saret il-laqa. Kien għalhekk li s-sindku ta' lokalità Byron Camilleri stqarr li l-għażla tal-lok għall-laqgħa tal-Kabinett kienet messaġġ li l-Fgura ma ntesitx. Fil-waqt li sema l-apprezzament u suġġerimenti tas-sindki, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li huwa sodisfatt li l-problemi msemmija mhumiex frott it-telqa imma frott ir-riżultat ta' awmien ekonomiku. U affakkar kif iktar ma tiżdied l-attività ekonomika iktar ħajjiżdiedu l-isfidi fuq ir-residenti. Madankollu wiegħed li l-Gvern se jindirizza l-limitazzjonijiet tar-riżorsi. Il-Prim Ministru appella lil kunsilli lokali biex ibidlu l-rwol tagħhom fil-komunità għal wieħed iktar involut ekonomikament u soċjalment. Tenna li fix-xhur li ġejjin ir-riforma tal-gwardjani lokali se tibda tinħass minn kulħadd għaliex mhijiex se tissokta s-sistema ta' one size fits all li ntużat sissa. Dan billi jidħlu fis-seħħ is-sistemi personalizzati għal kull lokalità skont kif maqbul bejn il-lesa u l-kunsill infushom. Muscat rimarka kif l-ebda kunsill malmenta dwar it-trasport pubbliku u għalhekk ħada bħala sinjal illi s-sistema tiebet.